Se jiġi rrestawrat ċentru Santu Rocco fil-Belt Valletta li fih jilqa' ċentru taż-żgħażagħ Teen Club sabiex b'investiment ta' madwar 350,000 euro mill-awtorità tal-ippjanar dan iċ-ċentru jsir aktar modern u aċċessibbli. Dan iċ-ċentru li jservi ta' gwida soċjali, spiritwali u edukattiva għal diversi żgħażagħ li jgħixu fil-Belt Valletta u ż-żoni tal-madwar qed jgħin ħafna żgħażagħ biex iħossuhom siguri u anke jimmaturaw. L-investiment li jsir hawnhekk ukoll qed tkun xi sabiħa li kif il-missjoni qed tikber, il-proġett ukoll qed jieħu r-ruħ hawnhekk ukoll jisbieħ u nisperaw li jkun hawn frott fiż-żgħażagħ hekk fiż-żgħażagħ tal-belt u tal-madwar hekk li jesperjenzaw post fejn jħossuhom safe u l-istess ħin kollhom opportunità safe environment fejn jistgħu jikbru u jimmaturaw għal adulti hekk li nkun nixtiequ fil-komunità tagħna. Dan il-post kellu bżonn restawr estensiv fis-saqaf, fil-btieħi u kif ukoll installazzjoni ta' lift. Fi żjara fuq il-lan tax-xogħol il-Ministru Aaron Farrugia għal kif la darba din il-binja tiġi restawrata se tipprovdi spazju biex iż-żgħażagħ Maltin irawmu l-ħiliet meħtieġa. Il-Planning Authority qed tkompli taħdem fil-qasam soċjali fil-komunitajiet Maltin u Għawċin. Huwa target tagħna bħala Ministeru kif ukoll Planning Authority illi ngħinu l-komunità Maltija tikber u timraħ fil-qasam soċjali wkoll. Din il-binja li proprjetà tal-Knisja apparti li tagħti servizz lill-komunità għandha wkoll valur storiku li għandu jiġi protett. Min-naħa tiegħu iċ-chairperson għall-fondi għall-iżvilupp tal-ippjanar Vincent Kassar għalli permezz tal-intervent u l-investiment tal-awtorità tal-ippjanar mhux biss qed jiġi rranġat bini b'ħafna karatteristiċi imma wkoll qed tingħata ħajja ġdida lil din il-binja biex tipprovdi servizz lill-komunità.